waħda mir-raġunijiet li applikajt qed jekk niġi f'dik is-sitwazzjoni nixtieq nelibha. Dejjem kont ngħid nixtieq nelib il-biża' li għandi mill-għoli u l-ewwel challenge li kellna kienet proprjament zipline mill-għoli irrid ninżel l-isfel. U kienet għalija l-kubtejja bdew jirtogħdu, jiġifieri bdejt nibża', bdejt nibża' nagħmilha. Għasajt il-ħarani, fim minna ma kellix ma xiex naqbat u jisa siq iżel itli ħarbit li siqi u spiċajt grifta. U għamilta u minn hemmhekk għamilt ma nafx kemm il-zipline u fl-aħħar spiċajt għamilt anke skydive. Jiġifieri kultant aħet trid telep il-biżat tiegħek u tipprova tagħmel dak li tant hija tibeżżak. Congratulations! Thank you so much! Thank you! Amazing! Thanks! Thank you! Thank you, Hazar! Thank you! Oh, me! I'm going to go to the house! I'm going to go to the house!